B'mod esklusiv, Net News jista' jiżvela li fil-jiem li ġejjin Patri Deo Debono se jkun qed jitressa il-qorti brabta mas-serqa ta' pitturi mill-Kunvent ta' Santu Wistin. Il-Pulizija fl-aħħar jiem kienet sabet il-pitturi li fi frar li għadda kienu nsterqu mis-sular ta' fuq tal-Kunvent tal-Knisja ta' Santu Wistin fil-belt Valletta. Rapport fil-ġurnal In-Nazzjon jikkwota sorsi qrib l-investigazzjonijiet illi qalu li dawn il-pitturi instabu f'post partikolari lesti biex ikunu negozjati u mibjuwa. Mistħarriġ li għamilna jirriżulta wkoll li dan il-fond partikolari appartjeni għal persuni li jagħmilha ta' middlemen fil-beħ oġġetti antiki u oġġetti ta' natura reliġjuża. L-informazzjoni li l-Kappillan se jkun qed jitressa il-qorti waslet wara li fl-aħħar jiem patrijiet Agostinjani tkellmu man-Nazzjon u qal li kienu ilhom josservaw ċerti affarijiet li ma jagħmlux sens u li dwarhom il-patrijiet fil-komunità ma natawx sodisfazzjon. Mistoqsija jekk il-komunità lajka hix maħsuda b'dak li semat sa issa, il-persuni li tkellmu man-Nazzjon fissru li bosta huma dawk li kienu qed jagħmlu ħafna mistoqsijiet. Ix-xogħlijiet tal-art imprezzabbli misruqa mill-Kunvent tal-Knisja ta' Santu Wistin fil-Belt Valletta u l-fidda antika misruqa mill-Monasteru ta' Santa Katarina fil-Belt Valletta wkoll kienu maħsuba li jinbiegħu lil terza persuna li tinnegozja fl-antikitajiet u fl-arti sagra biex imbagħad tkun hi li finalment tinnegozjahom ma' kollezzjonisti ta' dawn il-ġeneri ta' oġġetti. Intant l-Arċisqof waqqaf lil Patri Deo Debono milli jipprattika dmirijiet saċerdotali sakemm jitlestew l-investigazzjonijiet tal-Pulizija kif ukoll kull proċedura fil-qrati. L-Arċisqof ħadin id-deċiżjoni biqbil mal-Provinċjal tal-Patrijiet Agostinjani Patri Gatt. Monsinjur Xikluna ħadin id-deċiżjoni brabta mal-allegazzjonijiet li ġew irrappurtati fil-midja fil-konfront tal-istess Patri.